Student tal-inġinerija fl-Università ta' Malta żviluppa protesi li tintuża l-operazzjoni tal-bdil tal-ġenbejn li tista' sservi aktar minn dawk li qed jintużaw bħalissa. Nathaniel spjegalna kif bħala parti mit-teżi tiegħu ħadem biex din il-protesi li titwaħħal fuq eluf ta' persuni kull sena isservi aktar fil-ġisem tal-bniedem minħabba li tkun miksija b'materjal apposta li huwa aktar jibes u li tiżviluppalu inqas ħsara minħabba l-użu kontinwu. Permezz ta' coating jibes jitnaqqas u kapaċi li jitnaqqas il-telf ta' materjal fuq il-faċċata u konsekwenza ta' dak jiżdied is-service life tiegħu u jitnaqqas mingħajr il-bżonn ta' revision surgery. Bela, student ieħor fl-istess fakultà, ħadem fuq roll cage li teħel fuq karozzi li jintużaw għat-tlielaq. Din ir-roll cage inħadmet minn materjal apposta skont il-ħtiġijiet tal-assoċjazzjonijiet ta' tlielaq u tista' tkun id-differenza bejn ħajja jew mewt meta karozza tkun involuta f'inċident fit-trakka. Qabel kompla jispjega d-diżinn u l-materjal illi juża biex ħadem din ir-roll cage illi jiflaħ daqqa li teċċedi l-150 mil fis-siegħa. Bħala meta minnija bħala statik wieqfa walla udjajnija minnija li tiflaħ 243 kN fuq il-main hub li huwa l-iktar wieħed prinċipali tagħha, u meta minna d-dynamika tellajna l-velocity ta' 60.34 meters per second u bekk jisu ekwivalenti 180 miles per hour. Dawn iż-żewġ proġetti huma fost design proġett għal-wirja fil-laboratorji tal-inġinerija tal-Università. Preżenti għal din il-wirja li se tittella bejn il-ġimgħa fil-għaxija u s-sibt li ġej se jkun hemm għad kbir ta' studenti li se jispjegaw numru ta' proġetti interessanti li jvarjaw minn komunikazzjoni effiċjenti bejn is-satelliti u żvilupp ta' materjal li jippurifika l-ilma li għaddi minn tubi ta' magni speċjalizzati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.